Waqt li kienet jagħti ruling fis-seduta parlamentari ta' tlieta l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia ikkundanna bil-qawwa l-aġir tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-Parlament it-tnejn filgħaxija wara li għal darb'oħra reġgħet m'għaddiċ tagħhom id-deputati tal-Partit Nazzjonalista imexxija mill-kap Bernard Gregg reġgħu għażlu li joħolqu l-kejos fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Dan għamlu ħanke ftit qabel ma ħarġu barra l-Parlament biex bl-iskuża tal-inkjesta Vitals jinstigaw l-inkwiet u l-mibeta fi sfond ta' kampanja elettorali. L-Speaker iddeskriva dal-aġir bħala kundannabbli u deplorabbli. Fis-seduta tal-bieraħ 13 ta' Mejju wara li s-sedja kienet għad deċiżjoni tagħha dwar it-talba tal-novi kap ta' oppożizzjoni għall-aġġornament tal-Kamra taħt l-Parlament 13 imles aktar kmieni fis-seduta inqalet diżordni fil-Kamra inkluż tfih ta' mazzijiet ta' karti stampati minn membri tal-naħa tal-Oppożizzjoni lejn nofs il-Kamra, ovvjament l-imġiba mhijiex hija deplorabbli u kundannabbli fl-ogħla tal-pajjiż. Fl-istess ruling l-Speaker kien ċar ukoll meta appella biex l-imġiba tagħhom f'din il-Kamra ma tkunx igwidata biss mir-regoli li jista' jkunu fis-seħħ iżda tkun igwidata wkoll mill-valur tar-rispett lejn il-kollegi u lejn il-Kamra u li tagħmel ġieħ lill-poplu li jkun eleġġihom. Ma' deċiżjoni tal-Speaker li għat-tielet darba reġa' ma laqax it-talba tal-Oppożizzjoni fuq l-istess raġuni li diskussjoni parlamentari tista' tippreġudika il-każi u l-proċessi ġudizzjarji li hemm dlonk il-partitarji nazzjonalisti miġburin barra l-Parlament infexxew f'tajjir lejn l-istess Dr. Anġlu Farrugia.